Il-problema tal-korruzzjoni qiegħda dejjem tiżdied iżda l-gvern jibqa' jiddefendi ruħu billi jgħid li din hija biss perċezzjoni tan-nies. Il-perception is greater than reality. Jekk jien naħseb jew inti taħseb li imbrigant, jien nista' nkun Don George Breka. Għax inti tibqa' taħseb li imbrigant. X'jaħsbu n-nies huwa importanti. Però Frank, il-perċezzjoni ma tiġix mix-xejn laqqas. L-qasba ma ċaqċaqx ta' xejn. Fuq l-istazzjon 1 l-ex-President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli jgħid li pajjiżna għadu mingħajr is-sistemi meħtieġa biex jiġġieled il-problema tal-korruzzjoni. Aħna noqogħdu ngħidu li s-sistema qed taħdem biex jekk hawn xi ħadd korrott naqbdu. L-imħalfin inqabdu b'kombinazzjoni. Ġifieri inti ma temminx li s-sistemi qegħdin in place? Le, skolli le. In-nuqqas ta' ġlieda kontra l-korruzzjoni f'Malta huwa wkoll ikkonfermat minn rapporti tal-Unjoni Ewropea. Mhux jien qed ngħidha. Jiġri jiena ma niġix hawn u nibda nġib l-idejat mill-ajru. Sewwa. Ma jekk l-Ewropa għax jew issa aħna se ngħidu sma' l-Ewropa faħritna prosi dar kemm aħna tajbin. Però se jekk tikkritikana issa biex ngħidu sma' mhux verta. Għaltinna intkom għandkom a weak anti-corruption program and that there have been few developments in the fight against corruption. Frank Portelli qal li 5 snin ilu ġibet l-attenzjoni ta' Lawrence Gonzi dwar is-sitwazzjoni f'Malta. Jiena kont kribt il-Prim Ministru 6th of June 2007. 4.5 years ago, ġibt open letter li kont ktibtlu għatlu Dr. Gonzi, US Prime Minister, are in the unique position of strengthening the fight against corruption in Malta. U meta dan, Frank? 6th June 2007. Sallum baqa ma sar xejn, lanqas il-Whistleblower Act li minkejja kull weda baqa ma daħalx fis-seħħ. Jiena nista' ngħidlek isma' hawnhekk hawn musmar. U l-martella għadna ma tajtulekx. Inti kif tista' tagħmlu l-musmar? Konsegwentament ir-riżultati juru li Malta qiegħda mill-Botswana fil-lista ta' pajjiżi illi fihom hemm l-akbar korruzzjoni. Però jien li jinkwetani li aħna qegħdin bir-rispett kollu lew wara l-Botswana. Ivan, kal-Botswana għaddietna fil-marki. U dik tinkwetak ħafna? Iskulli tinkwetani ħafna. Frank Portelli qal li l-implikazzjonijiet tal-korruzzjoni huma serji ħafna fost l-oħrajn kumpaniji barranin li jħarsu lejn postijiet fejn jistgħu jinvestu u jaraw kemm hija kbira l-korruzzjoni f'Malta. Jiena ndaħal tiegħek Belġjan. Jimporta affarijiet awtentiċi mill-Belġjum għalli kulħadd irid 10%, ma nistax naħdem. Pajjiż ta' 10%, kulħadd irid il-biċċa tiegħu.